Scopri il fuoriah ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba. Fuq il-gżejjer Maltin illum kien xemxi li sar ftit imsaħħab. L-ogħla temperatura kienet ta' 20 grad Celsius, xita fl-aħħar 20 siegħa xejn. Xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 360 mm.8. Nagħtu ħarsa li kif mistenni jkun għadha t-temp u fl-erba tiegħim ta' wara. It-temp mistenni jkun ftit insaħħab li jissaħħab minn ħin għal ieħor l-aktar bisħab ogħli. Rih minnufsinhar ixlok forsa 6 li jdur lejn il-Majjisral forsa 5. L-ogħla temperatura mistennija tkun 21 grad Celsius, l-inqas temperatura 13 grad Celsius, temperatura tal-baħar 16 grad Celsius, indiċi UV 6. L-erba, it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. Il-ħamis mistenni jkun ftit imsaħħab. Il-ġimgħa mistenni jkun ftit imsaħħab. U s-sibt mistenni jkun ftit imsaħħab. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed inġiblilkom mis-sit elettroniku multaweather.com. Skopri l-fwejjaħ ġodda ta' Self Small and Mighty. Self Small and Mighty, prodott ekonomiklu jneħħi 99 teba'.